Il-komunità tal-imtarfa se tkun tista' tgawdi minn librerija ġdida. Din il-librerija hija waħda minn diversi proġetti li jinsabha dejbihom il-Kunsill Lokali ta' dan il-lokal. B'disinn sempliċi iżda li jolqtok, l-ambjent f'din il-librerija huwa wieħed li żgur li se jiġbed in-nies, b'mod partikolari it-tfal. Għall-bidu l-librerija se tkun aċċessibbli għal pubbliku għal 8 sigħat fil-ġimgħa. Is-sindku tal-imtarfa Daniel Attard spjega kif il-Kunsill Lokali investa mir-riżorsi limitati li għandu biex din il-librerija kienet rinnovata u attrezzata b'tagħmir teknoloġiku modern. Dan il-proġett huwa xhieda oħra tal-impenn li għandu l-Kunsill lejn it-tisħiħ edukattiv tal-komunità. B'investiment ta' 7,500 euro għamilna librerija ġdida b'ambjent li tħeġġeġ il-qari fost kulħadd, mill-iżgħar fost it-tfal sal-akbar fost ir-residenti. Minn barra n-numru ta' kotba mmirati għat-tfal, il-librerija iżżewwa il-kunċett tal-qari ma' dak ta' teknoloġija. Kif qed tara warajja hawnhekk ħloqna żona għat-tfal fejn l-qarrejja tista' taqra stejru oħrejja fl-itfal bi-stampi li korrispondu ma' dik l-istorja partikolari, ġifieri hija żona fejn it-tfal jistgħu jiġu jieħdu pjaċir u jgawdu l-ħin tagħhom fl-librerija f'ambjent li jkattar l-edukazzjoni tagħhom. Intant, il-librerija kienet inawgurata it-tnejn mis-sindku, is-segretarju parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Burch u segretarju parlamentari għall-Kunsilli Lokali Stefan Buontempo. Is-segretarju parlamentari tkellmu dwar l-importanza ta' proġetti bħal dawn għall-komunità u kif il-gvern huwa impenjat li jappoġġjhom.